Beda ġimagħtejn ilu x-xogħol fuq il-kerrejja Okella Ġus fil-Ħamrun li fiha hemm 48 residenza. Kerrejja li għal snin twal tħallit mitluqa u b'nuqqasijiet kbar bħas-soqfa li kienu fi stat ta' periklu u kienu qed iqajmu ċertu biża' fost ir-residenti. Periklu dejjem danġer speċjalment għal ta' fuq net. Għax qattallhom l-ilma. Periklu għax tibża tgħaddi minn taħtu, is-saqaf u hekk. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia żar il-post mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Stephen McCarthy. Il-Kap Eżekuttiv qal li l-Awtorità tad-Djar kienet ilha tirċievi rapporti dwar l-istat ta' din il-kerrejja. Ix-xogħol qed isir b'investiment ta' aktar minn 300,000 euro fejn mhux biss qed jitranġaw is-soqfa iżda qed jinbidlu s-servizzi tal-elettriku tad-drenaġġ u jsir xogħol ta' tisbieħ fost l-oħrajn. Jifri hawnhekk beħsiebni li meta noħorġu minn hawnhekk għall-inqas neħilsu nirranġaw mill-periklu kollu li għandha din il-binja. Il-kerrejja Okella Ġus hija fost diversi binjiet tal-Gvern li l-Awtorità tad-Djar qed twettaq xogħlijiet fuqhom. Dan b'investiment ta' aktar minn miljun euro. Pereżempju s-sena li għaddiet irranġajna raħal ġdid l-Isla u kien hemm San Pawl il-Baħar. Dis-sena hemm ta' Ġorni, Pembroke u hawnhekk il-Ħamrun. Ġifieri din inizjattiva fejn aħna naraw fejn binja li hija fi stat vera diżastruż u vera ħażin u fejn hemm il-periklu fejn jidħollok l-ilma imiss mal-elettriku fejn għandek is-soqfa bħal hawnhekk bħalma kien hemm pereżempju ħafna soqfa raħal ġdid. F'dak il-każ nitlu aħna nofqu l-ispiża li hemm bżonn biex inġibuha abitabbli u sikura n-nies li jgħixu hemmhekk. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li kif tħabbar fil-budget, il-Gvern qed jieħu diversi inizjattivi għal familji vulnerabbli u bil-kera. Il-Ministru saħaq ukoll li l-Gvern se jinvesti mal-50 miljun euro biex f'16 sit f'lokalitajiet differenti jinbnew appartamenti tal-Gvern għal persuni vulnerabbli. Persuni li huma vulnerabbli nkun qed ngħinuhom iktar permezz li nirduppjawlhom is-sussidju li jingħataw, imma mhux hekk biss. Minn 1400 familja sa nkunu qegħdin nittargetjaw illi noqtu 2800 familja illi jgawdu mis-sussidji fuq il-kirjiet, is-sussidji illi għadna kif ħabbarna. Apparti minn hekk ħriġna skema pilota fejn allura qegħdin nissuġġerixxu li f'din l-iskema ikun hemm il-sidien li jagħtu kuntratti għal 7 snin u illi meta jagħtu dawn il-kuntratti ta' 7 snin inkunu qed nassiguraw illi t-taxxa fuq il-dħul li jkollhom il-kirjiet jonqos minn 15 għal 5%.